Il-Gvern suppost soċjalista u suppost tarka tal-ħadd ma qed joħloq anomalija kbira fis-settur tas-saħħa waqt li qed joqtol lill-middle class qed joħloq klassi ġdida. Klassi ta' dawk illi jistgħu u dawk illi ma jistgħux, dawk illi lesti biex ħalsu għal saħħa ħjar u dawk illi ma jaffordjawx. Sostna dan ix-Shadow Minister għas-Saħħa Adrian D'Elia f'konferenza tal-aħbarijiet indirizzata fid-Dar Ċentrali tal-Partit Nazzjonalista l-Ħamis fil-Għodu fejn flimkien ma' Shadow Minister għal-Politika Soċjali Stephen Spiteri elenkaw l-sfidi li dan is-settur preżentament qed iħabbad wiċċhom magħhom. Adrian D'Elia saħħa li s-settur tas-saħħa jinsab fi stat ta' emerġenza u għan-nifsu fejn faħħar li t-tobba l-kerer sul professjonisti għall-ħidma tagħhom hekk kif kliemu sostna illi kieku mhux għall-ħidma sfiqa tagħhom. Is-sitwazzjoni hija ferm għar milli. Wasosna li pajjiżna toħos l-effetti tan-nuqqas ta' investiment fl-isplar sal-luqa dak ġenerali Tawdex u Karin Grek. Dan fil-waqt ininsista li l-problema tant hija akuta li mhux biss hemm waiting lists qawwija ta' operazzjonijiet imma sansitra ta' testijiet li jridu jsiru qabel bil-waiting list ta' testijiet tal-MRI tirdoppja għal-aktar minn 15,000 fl-aħħar 6 xhur biss. Idrin deli jastqarru wkoll fuq il-fatt li pajjiżna tħabbad wiċċu ma' lista twila ta' mediċini out of stock skont il-Ministru Ġewwa Tjanabela xejn inqas minn 250. Għadaqsant, wasosna li dan kollu qed joħloq distinzjoni bejn min jiflaħ iħallas għal saħħa ħjar u min le. Realtà ta' immoralità taħt gvern suppost soċjalista. Dak kollu qed joħloq ukoll problema issa soċjali. Problema soċjali illi hija il-klassi ta' dawk illi jistgħu u l-klassi ta' dawk li ma jistgħux. Min m'għandux l-abbiltà jew il-ħtieġa il-bżonn u l-abbiltà finanzjarja li jinqeda mis-servizzi li suppost huma b'xejn jirrikorri biex iħallas għal dik illi hija s-saħħa. Hemm min ma jistax. Intant id-deputat Stephen Spiteri saħaq illi kull dipartiment fis-settur tas-saħħa qed jegħreq. Wasostna li operazzjonijiet fuq it-trauma list dawk li suppost isiru f'temp ta' sigħat bħal ksur qed jitħallew jistennew jiem sħaħ. U f'każi ta' minor surgeries bħal ftuq u tneħħija ta' ċesti, il-pazjenti lanqas biss jafu meta se ssirilhom l-operazzjoni. Spiteri insista li pajjiżna għandu bżonn ta' sptar ieħor illi jservi ta' spalla l-isptar Mater Dei u appella l-miżuri intermedjarji għax fi kliemu ninsabu diġà tard twisq. Stephen Spiteri appella sabiex jintużaw sptarijiet privati ħalli l-poplu jinqeda b'mod adegwat fil-waqt illi fakkar li l-gvern Laburista fa' snin minkejja l-wedi kollha għadu ma benex sptar ġdid fil-gżira Uġija. Wasosna li anke fis-settur tas-saħħa mentali dan il-gvern qed ifalli e kif għadna qed nistennew sptar ġdid għaliex fi kliem il-professjonisti fis-settur dak attwali ċewwet ta' Monte Carmeli m'għadux wieħed adegwat. Intant id-deputat nazzjonalista sostna li preżentament f'dan l-isptar hemm il-fuq minn 260 pazjent rikoverat bil-fuq minn 20% minnhom għandhom mart minħabba abbuż ta' droga. Finalment huwa tkellem dwar persuni li jispiċċaw jittalbu sabiex jingħataw kura għal kanċer fejn sansitra jiġu interrogati sabiex jaraw persuna tkunx intitolata għal kura tal-kanċer b'xejn jew le. Għalaqstant insista li l-Partit Nazzjonalista jemmen b'konvinzjoni illi mas-saħħa m'hemmx kompromessi. U mas-saħħa m'hemmx kompromess. Is-saħħa għandha tkun għal kulħadd, anzi għall-aktar vulnerabbli u hawnhekk qegħdin nonqsu. Meta nitkellmu fuq il-kimoterapija, l-immunoterapija fil-kura għall-kanċer, hawnhekk ukoll naraw nuqqasijiet kbar għal fejn għandna pazjenti bil-kanċer imorru jittalbu biex jieħdu il-kura tagħhom. Fil-konferenza tal-aħbarijiet intqal illi gvern nazzjonalista jiggarantixxi l-bini ta' sptar ġdid għall-kura mentali, investiment fl-isptar San Luqa u l-bini ta' sptar ġenerali ġdid f'Għawdex.